Inselmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor xi qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqqana ma' Kevin Saliba. Fl-2006 Kevin ippubblika l-ġabra Ħbula Stirati flimkien ma' 4 poeti oħra. Uħud mit-traduzzjonijiet letterarji tiegħu deru fuq diversi siti tal-internet u rivisti, fosthom il-Malti, maħruġa mill-Akkademja tal-Malti u Leħen il-Malti, maħruġa mill-Laqda tal-Malti. Bħalissa Kevin qiegħed ilesti traduzzjoni tar-romanz La Nausée ta' Jean-Paul Sartre, kif ukoll ta' diversi kitbiet ta' Georges Bataille. Huwa wkoll membru tal-Kumitat tal-Fondazzjoni Philosophy Sharing Malta. Is-sena l-oħra huwa ppubblika traduzzjoni ta' ġabra ta' poeżiji tal-poeta Franċiża Sirjana Maram Al-Masri bit-titlu Nisa bħali. Allura Kevin, tgħidilna ftit xi qrajt dan l-aħħar? Mela, dan l-aħħar qrajt fil-fatt, mhux qrajt, dan il-ktieb. Man's Search for Meaning ta' Viktor Franklin. Viktor Franklin kien psikjatra u neurologu Awstrijak. Fi żmien it-tieni gwerra nqabad fil-kamp ta' konċentrament u f'dan il-ktieb jirrakkonta l-esperjenzi tiegħu fil-kamp ta' konċentrament u għaliex jaħseb illi u ftit oħrajn salvaw mill-arqa. Metaforikament. Bażikament jgħid illi n-nies salvaw kienu dawk in-nies illi minkejja d-batija u l-ħruġija li kien hemm kellhom raġuni għaliex jgħixu. Għaliex wara li jispiċċa il-perjodu tagħhom kienu kellhom għan partikolari. Fil-każ tiegħu kien l-għan li jerġa' jiltaqa' mal-mara, kien kull jum jaħseb fil-mara u li jerġa' jmur fejn kien fl-akkademja u jagħmel il-lectures fuq l-esperjenza tiegħu fil-kamp u għaliex jaħseb illi salva. Terapija tiegħu tgħidlek illi kull min għaddej minn xi ħaġa li hija kamp ta' konċentrament, x'kulħadd jgħaddi minnha b'mod jew ieħor, irid isib tifsira f'dik it-tbatija. Jekk inti tlift l-impjeg tiegħek, jekk inti tlift il-ġenituri tiegħek, tlift il-raġel, tlift il-mara, x'inhi, inti tissib tifsira f'dik l-esperjenza. Jekk inti ssib tifsira u raġuni għal xi tgħix u kif ħad tibdilha f'trionf uman, fil-fatt din hija l-kod tiegħu, to make a human triumph out of your own suffering, naħseb illi hemmhekk tista' salva. L-aħħar ftit sentenzi dwar il-ktieb ħalli qabel nikkonkludu Kevin. Ħaġa li laqtitna ħafna wkoll li huwa jgħid illi meta hemm sitwazzjoni li ma tistax tibdel, l-unika ħaġa li se tibdel f'dak il-każ huwa l-attitudni tiegħek rigward dik is-sitwazzjoni. U allura hemmhekk trid tistaqsi mhux il-ħajja x'qed toffri lili, imma ġala darba m'hemmx soluzzjoni x'ħan offri jien issa lill-ħajja. Grazzi ħafna fuq il-konklużjoni ħajkolna nikkonkludi l-programm tagħna wkoll. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna. Tinsewx tagħmlu like tal-Facebook page tagħna National Book Council Malta u tiktbulna dwar x'qed taqraw intom dan l-aħħar ħalli tiġu u tkellmuna dwar dak il-ktieb. Sadattant aqraw mqar nitfa' kuljum u narawkom il-ġimgħa d-dieħla.